Il-MEPA approvat permessi għall-estensjoni u l-iżvilupp ta' 2280 qabar fiċ-ċimiterju tal-Addolorata. Is-sit għall-estensjoni l-ġdida fiż-żona magħrufa bħala tal-Ħorr imiss iċ-ċimiterju eżistenti u ilu snin abbandunat tant li jintrema ħafna skart fih. Fi stqarrija l-MEPA qalet li minħabba l-importanza storika u arkitettonika taċ-ċimiterju tal-Addolorata, l-estensjoni ġdida ser tinkludi disinni oriġinali li kienu maħsuba mill-Perit Emanuele Luigi Galizia. Ta' min jgħid li ċ-ċimiterju neogotiku kien ikkonsagrat f'Mejju tal-1869. Id-disinn mhux biss ser jikkumplimenta iżda jippromuovi l-kontinwità taċ-ċimiterju li jinsab fil-limiti ta' ħalluqa. Sabiex jiżdied l-ispazju għall-oqbra dawn ser ikunu fuq 4 livelli b'kennirja taħthom. Kruċjali għal dan il-proġett huwa ieħor ta' landscaping. Ser ikunu introdotti diversi tipi ta' siġar li jikkumplimentaw dawk li diġà hemm fiċ-ċimiterju bħalissa. Ser jiżdied 55 post ta' parkeġġ tul it-triq li twassal għaċ-ċimiterju.